Il-Times of Malta għamlet dikjarazzjoni ċara li ma tridx li ssir elezzjoni għalissa. Dan fl-editorjal tal-ħadd fejn irrikonoxxiet li l-aħħar 4 snin ipproduċew riżultati ekonomiċi impressjonanti u kif il-qatt jinsab fl-inqas livelli fl-istorja bid-deficit jinbidel ukoll f'surplus. Dan fl-istess ħin li l-faqar qed jonqos u li l-pajjiż mhix il quddiem. L-editur tat-Times jinnota li teżisti spekulazzjoni ta' elezzjoni f'Ġunju u jgħid li din hija ħażina ħafna. Fi kliem ieħor ma jridix. Jirriżulta li anke l-Partit Nazzjonalista ma jridix elezzjoni ġenerali issa. Fil-fatt hekk interpreta l-istrateġija tal-kap tal-Oppożizzjoni li f'dan il-mument joħroġ b'attakk qawwi fuq il-Gvern u l-Prim Ministru, l-Avukat Bernard Grech. L-Avukat Grech persuna mistiedna spiss fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista għal dan meta kienet jieħu sehem fil-programm dis-Sett. Ma nafx strateġija hemm. Però jiena l-oppost tiegħek nara, fis-sens illi naħseb illi l-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista hija illi ma ssirx snap election u għalhekk qegħdin jagħmlu dan l-enfasi illum. Anke l-ex Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-ex kandidat nazzjonalista Gejtuvella tkellmu kontra li ssir elezzjoni. Żgur li le għal Gejtuvella mal-Independent.